Il-pulizija tfittex mill-anqas żewġ persuni wara argument jaħraq bejn 5 persuni fil-Ħamrun. L-argument li laħaq il-qofol tiegħu għal ħabta tal-4 eskwart ta' wara nofsinhar fit-triq Indri Ċilja aktar xbeda minħabba disgwit ta' flus. Dan kif Net News insab informat li raġel mill-Ħamrun kellu jagħti xi flus lil raġel ieħor minn ħaż-żabbar. Nuqqas taqbil wassal biex iż-żabbari u persuna oħra marru quddiem ir-residenza tal-Ħamrunis. Kien hawn li wara nuqqas taqbil u argument bejn iż-żewġ naħat, iż-żabbari saq il-karozza l fuq il-karozza tal-Ħamrunis u ħarab mill-post. Rapporti fil-medja jgħidu li qabel il-ħabta bejn il-karozzi allegatament intużaw ukoll xi skiken. Minnaħa l-oħra Net News insab informat li l-pulizija mhijiex teskludi li żabbari li kienet isuq il-karozza li ħarbet mill-post m'għandux liċenzja tas-sewqan. Madankollu dan id-dettall ma setax ikun konfermat għalmenu sakemm ir-raġel jinstab mill-pulizija. Għaldaqstant il-pulizija għaddejja bit-tfittxija għal karozza bajda tat tip Toyota li allegatament kienet involuta fil-każ u li fija kien hemm iż-żabbari u l-persuna l-oħra. Fil-post sejħu l-pulizija fosthom madwar 6 vetturi tar-Rapid Intervention Unit bl-investigazzjonijiet qed jitmexxew mill-pulizija mill-Assa tal-Ħamrun. Waslet ukoll ambulanza iżda din telqet mill-post vojta kif ħadd ma ndarab f'dan il-każ.